Fuq is-sit elettroniku YouTube il-mexej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar dak li għaddej minnu pajjiżna bħalissa. GonZPN jinsab medi fih innifsu, medi fil-lob tal-palazzi tal-poter, medi fil-politika tal-bieraħ. Minnaħa l-oħra, il-moviment huwa iffukat fuq il-ġejjieni ta' pajjiżna, iffukat fuq roadmap illi tista' twassal għal tkabbir ekonomiku li jilħaq il-kulħadd. Joseph Muscat tkellem dwar il-bżonn ta' stabbiltà f'pajjiżna li ma' stabbiltà jista' joffri għal moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista. Għalhekk ħeġġeġ aktar nies jingħaqdu f'dan il-moviment li diġà ġibet lejh mijiet ta' voluntiera. Il-mexej Laburista semma l-proposti konkreti tal-Partit Laburista dwar il-garanzija li qed jagħti liż-żgħażagħ ta' tagħlim taħriġ u xogħol, il-ħtieġa ta' Social Impact Assessment fuq proposti ekonomiċi maġġuri u fuq is-serħan il-moħħ lill-ġenituri u lill-persuni b'diżabilità. Joseph Muscat tkellem dwar il-Kungress tal-Partit Laburista li se jkun qed isir fi ftit ta' żmien ieħor u kif dan se jkun qed joffri jittama li għandu bżonn pajjiżna. Fejn se nkun qegħdin nagħtu sinjal ċar dwar kif hemm tama għal dan il-pajjiż, kif l-arroganza ta' dan il-gvern hija xi ħaġa tal-bieraħ. U għandna bżonn gvern ġdid li jekk jingħata l-fiduċja ħajkun qed jaħdem fuq roadmap għat tkabbir ekonomiku li jilħaq il-kulħadd u li permezz tiegħu verament nistgħu noħolqu soċjetà ġusta.